Is-Segretarju Ġenerali tal-Kunsill tal-Ewropa Alain Berset qal li Malta se tieħu l-Presidenza tal-Kunsill tal-Ewropa f'kuntest ġeopolitiku kritiku, f'kuntest internazzjonali dejjem aktar inċert. Europe is at a turning point. Our fundamental values, democracy, rule of law and human rights are under threat, and we must always remember that we should never take these values for granted. F'konferenza tal-aħbarijiet flimkien ma' deputat Prim Ministru, Ministru għall-Affarijiet Barranin u t-Turizmu Ian Borg, Berset wissa li jeħtieġ nibqgħu viġilanti u li naġixxu b'mod deċiżiv kontra t-teddid li qed jiżdied għad-demokraziji. Irringrazzja lil Malta għall-għażla tal-prijoritajiet għall-Presidenza tagħha li jinkludu ż-żgħażagħ fid-demokrazija, it-tisħiħ u l-promozzjoni tal-protezzjoni tat-tfal, il-ġlieda kontra l-vjolenza u d-diskriminazzjoni u s-salvagwardja tal-Konvenzjoni Ewropea dwar id-drittijiet tal-bniedem feluq il-75 sena tagħha. Is-Segretarju Ġenerali Berset qal li l-prijoritajiet tal-Kunsill tal-Ewropa huma fuq l-istess linja ma' dawk tal-Presidenza Maltija. Semma wkoll l-Ukrajna, patt demokratiku Ewropew li għaddej ix-xogħol fuqu u t-tisħiħ tal-kooperazzjoni u dialogu fost is-46 membru tal-Kunsill tal-Ewropa. Il-Ministru Borg qal li Malta għandha lan li tkun tarka l-vittmi ta' vjolenza domestika u vjolenza bbażata fuq il-ġeneru. Importanti wkoll niżguraw li nipprevjenu tali vjolenza milli titwetta billi fost oħrajn nikkompattu l-istereotipi b'mod mill-aktar effettiv. Dan huwa l-messaġġ li ħankomplu naħdmu biex inwasslu fuq livelli mhux biss reġjonali imma anke globali. Ir-rimarka li żjara tas-Segretarju Ġenerali Berset mhijiex biss frott ta' tħejjijiet tal-Presidenza imma hija sinjal ċar li Malta trid taħdem ma' din l-organizzazzjoni sabiex tesplora s-sinerġiji bejn il-pajjiżi Ewropej u istituzzjonijiet oħra u ssaħħaħ il-prinċipji tal-Konvenzjoni fil-waqt li żżid il-viżibilità tal-ħidma li ssir mill-Kunsill.